Diska miktuba mill-kantant Malti Kevin Borch tinsab fil-quċċata tal-klassifika Ġappuniża dan għat-tieni darba f'xahar. Għalija inkredibbli li nexxieli mhux inġib number 1 għal darba ma finqas minn xahar nexxina nitira fl-ewwel post għat-tieni darba. Bla kliem. Bil-kanzunetta Sweat, il-grupp Toshinki irnexxielu jagħmilha sal-quċċata tal-klassifika tal-aqwa 100 kanzunetta. Kisbu wkoll l-ewwel post fil-Billboard List tal-Ġappun. Dan il-grupp huwa Ġappuniż. Jiena naħdem ma' publishing company hawnhekk ġewwa Sweden u minn hawnhekk nibatulhom is-songs u mbagħad għandek kompetizzjoni ġieli ma' madwar 10,000 diska bjieħduha. Ġifieri biex tagħmilha mal-aħħar 10 diġà affarijiet kbar u mbagħad biex joħdulek dik is-song u titla' fl-ewwel post fiċ-charts tal-Ġappun. Tibqa' bla kliem. U la konna fuq il-linja ma' Borch staqsejnieh dwar il-pjani tiegħu għall-futur. Inkompli għaddej, nipprova nkompli għaddej fuq din il-karriera ta' songwriting producing, ġejjin affarijiet sbieħ bħalissa għandi proġetti kbar. Going on, keep going on,